Sewwa li aħna bil-qawwa talla famżatajn tajna d-daqqa tal-aħħar il Satana u l-sħabu, dawn waqgħu bħeffa ta' sajjed ta' mitroni tas-sema, u fl-istess ħin rajna s-Setani jħarreġ il-qawwa tiegħu. Rajnih joħloq ħabs ta' nar etern u ta' tbatija l-aktar ħarxa x-xitan u għall-anġli tiegħu li bħal ħuta mġewħa belaħħom b'mod li werwer u li ma jħalli jebda tama ta' ħelsien minnu. Kieku bniedem jista' jixref biss fid-daħla ta' dan il-ħabs, kien ikun biżżejjed għalih li jinkesa bil-biża' ta' Alla li huwa tant ġustament attent għal ġieħ ta' ismu. Il-fjammi jsafru jivenvnu, eternità, eternità, dejjem dbatija, qatt ħelsien. Alla stess lanqas jista' jagħti ħelsien minn dan il-ħabs għax ġust ta' kelmtu u ma jitbiddilx. Dal-ħabs għalkemm inbena mill-lid tal-ġustizzja ta' Alla għal Satana u sħabu, imma f'dan l-istess post jiġu mkaxkrin ukoll il-bnedmin li ma jkunux imxew bħal missier tas-sema bil-ħniena maħudhom.